Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Inġbarna flimkien il-lejla biex flimkien mal-Knisja nibdew il-mixja tas-sena liturġika. Fi kliem ieħor nerġgħu nibdew l-istorja tal-ħajja ta' Ġesu biex nindunaw li aħna qegħdin fija li aħna nimxu miegħu li hu jimxi magħna, li hu qiegħed magħna, li hija l-istess storja tagħna. U f'dan il-bidu, fil-bidu tas-sena liturġika, fil-bidu tal-ewwel ħadd tal-Avvent, qegħdin nibdew ukoll esperjenza li tkompli ma ta' qabilha f'dan is-santwarju ta' Pinu. Qegħdin nibdew b'mod uffiċjali, b'mod formali, il-bidu tal-ħidma tar-rettur Dunkarm Gawċi li jgħinu s-saċerdoti l-oħra li hawn madwar is-santwarju, li jaħdmu madwar is-santwarju, kif ukoll il-preżenza importanti ta' reliġjużi, tas-sorijiet Orsolini. Nirringrazzjaw l-Alla għal dan id-don tas-sorijiet, għal dan id-don tal-ħajja reliġjuża madwar is-santwarju. Mhux biżżejjed il-ħajja tas-saċerdoti, il-ħajja tal-ministeru, mhux biżżejjed il-lajċi, hemm bżonn preżenza stabbli, kontinwa ta' reliġjużi li huma mhux biss ta' għajnuna għas-santwarju fih innifsu ma fuq kollox huma xhieda tal-ħajja nisranija, xhieda tal-għixien tal-magħmudija fil-milja tagħha. Biex nitħejjew tajjeb bħal li niċċelebraw dan kollu ejjew narfu n-nuqqasijiet tagħna ċerti li l-mulej ikollu ħnina minna. Nitolbu maħfra flimkien, nistqar l-Alla li jista' kollox u li lkom ħuti li jiena nibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bil-emil. Billi ħallejt mirijieti, ħtijatijaj, bl-ikbar ħtijatijaj. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġli l-qaddissin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. O Alla li tista' kollox, anqal fil-fidili tiegħek ir-rieda li bis-saħħa ta' emejjel tajba joħorġu jiltaqgħu ma' Kristu ibnek li ġej biex jissieħbu miegħu fil-leminija tiegħu u jistħoqilhom jiksbu s-saltna tas-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Il-kelma li ġiet f'dera lil Iżajja bin Amos dwar Ġuda u Ġerusalem. Għad jiġri fl-aħħar jiem li l-għolja tad-dar tal-mulej tola l-fuq mill-qċaċet tal-muntanji u tintrefa il-fuq mill-għoljiet. Leja għad jiġru il-ġnus kollha. Kotra ta' popli għad jiġu u jgħidu, ħalli mmorru
u nitilgħu fuq l-għolja tal-mulej lejn id-dar ta' Alla ta' Ġakob biex jallimna triqatu u nimxu fil-modijiet tiegħu. Għax minn Sion joħroġ it-talim u l-kelma tal-mulej minn Ġerusalem. Il-mulej jagħmel il-ħaq bejn il-ġnus u jaqta' sentenza bejn ħafna popli. Huma jibdlu ix-xwabel tagħhom f'sikek tal-moħriet u l-laneġġ tagħhom f'imnieġel. Ebda ġens ma jerfa' x-xabla kontra ġens ieħor u s-sena tal-gwerra ma jitalmuhiex iżjed. Ejja dar Ġakob, ħalli nimxu fid-dawl tal-mulej. Il-kelma tal-mulej. Frat metaluli sejrin f'dar il-mulej. Frat metaluli sejrin f'dar il-mulej. Frat metaluli immorru f'dar il-mulej. Diġà qegħdin riġlina fi bwiebek Ġerusalem. Frat metaluli sejrin f'dar il-mulej. Ġerusalem mibnija bħal belt magħquda ħaġa waħda li tribujiet jitilgħu it-tribujiet tal-mulej. Frat metaluli sejrin f'dar il-mulej. Minħabba fħuti u l-ġirien tiegħi jiena ngħidlek islim għalik. Minħabba f'dar il-mulej Alla tagħna infittixlek ir-ries. Frat metaluli sejrin f'dar il-mulej. It-tieni qari. Qari mill-Littra ta' San Pawlu Apostlu lir-Rumani. Ħuti, waslet is-sija li intom tqumu min-nas għax is-salvazzjoni tagħna hija qreb minn meta bdejna nemmnu. Il-lejl għoddu għadda u qorob il-jum. Inwarbu mela l-emil tad-dlam u nilbsu l-armi tad-dawl. Ngħixu kif jixraq bħal f'binar, mhux bl-ikel iż-żejjed u s-sokor, mhux biż-żina u d-baħrit, mhux bil-ġlied u lejra, imma jilbsu lil Siedna Ġesu Kristu u ħallukom mill-ħsieb tal-ġisem u l-ġibdiet tiegħu. Il-kelma tal-mulej. Uri lilna mulej it-tiba tiegħek u s-salvazzjoni tiegħek għatina.
Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxiepli tiegħu: bħal fi żmien Noè qed tkun il-miġġa ta' bin il-bniedem. Għax kif fi żmien ta' qabel id-diluvju kienu jieklu u jixorbu, jiżżewġu u jżewġu sa dakinhar li Noè daħal fl-arka, u b'xejn ma ntebħu sa ma wasal id-diluvju u ġar lil kulħadd, hekk tkun il-miġġa ta' bin il-bniedem. Imbagħad tnejn ikunu fil-għalqa, wieħed jittieħed u l-ieħor jitħalla. Żewġ nisa jkunu jidħlu flimkien, waħda tittieħed u l-oħra titħalla. Isru mela, għax ma tafuħx il-jum li fih jiġi sjiedkom? Kunu għafu dan, li kieku sit id-dar kellu jkun jaf li ma sara tal-lejl sa jiġi l-ħalliel, kien jisar u ma jħallix min jinfidlu il-ħitan ta' daru. Mela kunu lesti intom ukoll, għax qatt ma tistgħu tobstu s-sija li fija jiġi bin il-bniedem. Il-kelma tal-mulej. Nibqgħu bil-wieqfa, nibqgħu bil-wieqfa. Alleluja, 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 alleluja. Il-kelma li jinstemet mill-kwadru ta' warajna kienet prinċipalment ejja, u forsi ħafna minna qegħdin hawn għax nisimgħu u bqajna nobdu din il-kelma ejja. U forsi ħafna drabi niġu hawn mingħajr lanqas biss nafu għalfejn hawn jiġbidna. Marija minna nfissa tiġbidna bil-kelma tagħha ejja. Imma l-om tkun kuntenta meta anki l-uliet jgħidu l-istess klim tagħha, jitalmu l-istess atteġġamenti tagħha, jitalmu l-istess sentimenti tagħha, u anki l-uliet, anki aħna nibdew ngħidu ejja. Ejja, lil min ejja. Illum il-Knisja tistedinna biex it-talba fuq fomna sal-ġurnata tal-miliet tkun ejja. Ejja mulej Ġesu. Biex l-ejja ta' Marija tkun kompluta, tkun sħiħa, hemm bżonn illi nkompluha bl-ejja tagħna, ejja mulej Ġesu. Biex xewqa ta' qalbna li aħna wkoll niltaqgħu ma' Ġesu. Mhix biss ix-xewqa tiegħu u x-xewqa tommu li tiltaqa' magħna, li jiltaqa' magħna, imma wkoll qalb, kull qalb trid oħra. Il-qalb ta' Marija tixtieq li l-qalb tagħna wkoll tixtieq li tiltaqa' magħha, li tiltaqa' ma' bina Ġesu. U allura forsi dan hu l-aħjar mod, dan hu l-aħjar mument ta' kif nistgħu nibdew dan iż-żmien għażejs tal-Avvent, ejja mulej Ġesu fil-ħajja tagħna. Il-mulej Ġesu ma jiġix biss kull meta niġu l-Knisja, kull meta niġu fis-santwarju ta' Pinu, imma jiġi kull ħin, jiġi kull mument ta' ħajjitna, f'kull mument ta' ħajjitna. Imma hemm bżonn ta' karatteristika partikolari biex aħna nindunaw bih. Hemm bżonn li nisru, hemm bżonn li nibqgħu imqajma, hemm bżonn li nkunu attenti. Il-miġja tagħna fil-Knisja li jmorru l-Knisja kull nhar ta' Ħadd tgħinna biex narfu l-miġja ta' Ġesu fil-ħajja tagħna ta' kuljum, f'kull mument ta' ħajjitna. Alla ħares dan il-mument tal-laqgħa tagħna miegħu jaqfaw darba kull nhar tas-Sibt jew kull nhar ta' Ħadd, Alla ħares għax ikun ftejt.
Ingawdu ftit mid-doni, mir-regali, ingawdu ftit mill-ħafna li jista' jagħtina Ġesu, jekk aħna naqflu il-miġja ta' Ġesu f'ħajjitna hawnhekk għal din in-nofsija 3/4 li nagħmlu fil-qudiesa ta' kull ġimgħa, ta' kull nhar ta' Ħadd. Din lejja mulej Ġesu li rridu ngħidulu bil-qawwa bis-saħħa llejla tistedinna biex nisru biex inkunu attenti ħalli l-mulej Ġesu jiġi kull ħin tal-ħajja tagħna. Kejf kull ħin? Issa minn hawn ftit ieħor kulħadd jaqbad il-karozza u jibda sejjer lura lejn daru u xekk. U jekk tridu taqsmu r-Rabat tgħaddu r-Rabat, tridu tistennew ħafna l-kju ta' traffic li ssibu fir-Rabat. Hekk jew le, sakemm m'għandkomx karozza ttir. Kif se ngħaddih dak it-traffic jien? Nista' ngħaddih sempliċement bħala bniedem, bl-impulsi, bl-istinti, bl-emozzjonijiet, bir-rabja, bil-prepotenza illi naraw ħafna drabi madwarna, jew nista' ngħaddih dak il-mument bħala mument ta' talb, bħala mument ta' fidi. Mhux billi noqgħod nitlob biss fil-karozza anke dik, imma billi nieħu paċenzja. Billi ninduna li jien ukoll wieħed minn dawk li qegħdin inżommu traffic għax jien ukoll qiegħed insuq karozza. Billi ninduna li jien ukoll bħall-oħrajn bniedem li bħali huma l-oħrajn għandhom ħafna x'jagħmlu, li bħali l-oħrajn ukoll iridu jaslu x'imkien, li bħali l-oħrajn ukoll fit-triq qegħdin isibu tfixkejl biex jaslu fejn għandhom jaslu. Imbagħad nasal id-dar u niekol, u jien nista' niekol bħal bniedem li għandu l-fidi, bħal bniedem li l-mulej Ġesu jgħidlu ejja mulej Ġesu, jew nista' niekol bħal bniedem li m'għandux fidi, bħal bniedem li huwa sempliċement qiegħed hemm biex jimla l-istonku tiegħu. U nista' mmur norqod, u nista' mmur norqod ukoll bħal bniedem li għandu l-fidi li jirringrazzja lil Alla għall ġurnata li tagħna bis-sabiħ u bl-ikraħ tagħha, jew inkella bħal xi ħadd sempliċement ta' jien illi ħajtu d-dur kollha kemm miegħu jintefa' fis-sodda jisu kollox jiddependi minnu. Jien nista' ngħaddi l-lejla billi nara ħwejjeġ li jenuni noqrob lejn Alla, billi naqra xi ħaġa sabiħa li li tressaqni lejn Alla, jew billi nara fuq il-mobile, fuq it-television, fuq it-tablet, fuq il-computer, affarijiet li jbeduni minnu, li jbeduni minn Alla. Dan ifisser u nistgħu nibqgħu sejrin il-ġurnata tagħda u ta' pitada. Dan ifisser it-talba tiegħi hija mulej Ġesu. Dan ifisser nisar. Dan ifisser ma ngħix bħal wieħed triqet, ngħix bħal binar kif qalilna San Pawl, għax jiġri bħal fi żmien Noè, bħal fi żmien Noè. Dak li jien norbot fuqu, dak li jien nserraħ fuqu jisparixxi jgħaddi. Jekk hux xogħol, jekk mhux flus, jekk mhux ħbieb, jekk hux tip ta' divertiment, jgħaddi, kollox jgħaddi, jisparixxi. Imma kif jgħaddi? Kif għaddejtu jien? Kif ngħixu jien? Allura bdejna din ir-riflessjoni tagħna billi għedna li s-santwarju ta' Pinu huwa s-sejħa ta' Marija ejja. U kull min jaħdemaw b'xi mod ibda minn rettur u spiċċa forsi fl-inqas wieħed, fl-inqas volontier li nafu bih li jaħdem hawnhekk fis-santwarju. Għandhom missjoni waħda biss, illi jkomplu jgħinu lil Marija tlissen tgħid din lejja. Li din lejja ejja fid-dar ta' ibni, ejja fid-dar tal-missier, ejja xawwisa lejk, ejja xawwisa għal kulħadd, aw ġewwa wisa għal kulħadd. Ħadd mhu esklus. Fil-Knisja hemm wisa għal kull persuna, ej min ej x'inej, jew anki jekk ma tafx min jew ma tafx x'inej, għaw wisa għal kull persuna. U dan hu l-irwol, din hi l-missjoni, din hi s-sejħa tas-sorijiet illi se jiġu hawn
jew li diġà qegħdin hawn biex jgħinu lil Madonna tkompli tlissen bil-qawwa. Ejja, qawwis għalik, ejja hawn qalb li tħobbok, ejja hawn qalb li taċċettak, ejja qawwidna li tissimek, ejja. Ew nitolbu lil Mulej il-koll kemm aħna llejla biex jagħtina l-qawwa l-grazzja li nkomplu fuq dak illi bnew ta' qabilna. Kemm l-isqof Kawki, kemm l-isqof Mario Grek illum il-Kardinal, kemm ir-rettur ta' qabel Dun Gerard, ir-rettur ta' qabel Dun Mikiel, ta' qabel jerġa' Dun Beneditt. Dejjem dan kien l-iskop ewlieni, l-iskop wieħed. Li dan is-santwarju ikun estensjoni, ikun amplifikazzjoni ta' din il-kelma ta' Marija, ejja. Ejjew nitolbu l-koll flimkien biex din l-esperjenza li qegħdin b'mod formali, b'mod uffiċjali nibdew mas-sena liturġika, il-preżenza tas-sorijiet flimkien mar-rettur Don Carmrefalo u s-saċerdoti l-oħra li bdew miegħu jew li ilhom hawn jaqdu fis-santwarju ta' Pinu, jew nitolbu għalihom il-koll biex jirrendu jagħmlu din lejja ta' Marija dejjem iktar sensibbli, dejjem iktar tangibbli, dejjem iktar vera. Salqu billi jqfaw flimkien nistqarru l-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed, il-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-ard. Dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata taħt Ponzu Pilatu, mitu difnu. Fit-tielet jum għamel li mwiet skont il-kotba mqazza u tela s-sema qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandi jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu Mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben li hu meqjum imweġġa flimkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem b'fom il-profeti. U fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika nistqar mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet li stenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Fiduċja sħiħa fik Missier tagħna li ma tħallina qatt nieqsa minn dak li hu bżonjuż, minn dak li hu essenzjali. Inresqulek it-talbiet, ix-xewqat tagħna. Ngħidu flimkien żur il-poplu tiegħek Mulej. Żur il-poplu tiegħek Mulej. Għal-Knisja kollha biex tibda fidi din il-mixja ta' avvent u tkun sinjal ta' tama għal-bnedmin. Żur il-poplu tiegħek Mulej. Għal-mexxejja tal-ġnus biex jibdlu l-armi tal-gwerra f'armi ta' paċi u servizz lejn il-bnedmin li jinsabu fid-batija. Żur il-poplu tiegħek Mulej. Għal dawk li huma morda u waslu fit-tmiem ħajjithom biex il-laqa tagħhom ma' Kristu li ġej issir mument ta' salvazzjoni. Żur il-poplu tiegħek Mulej.
għalina l-koll biex matul dan l-avvent nitalmu nisru fit-talb u nitħeġġu fit-tama permezz ta' emejjel tajba. Zur il-poplu tiegħek mulej. Indroddulek ħajr missier qaddis, għad-doni tiegħek, imma l-iktar għad-don ta' ibnek il-Aziz, Sidna Ġesu li ġej u li jgħix wi saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej l-offerti li qegħdin nagħmlulek mill-ġid li inti nnifsek tajtna u għamel li l-qima li natuk bihom fuq l-art tħejjina l-frott tal-fidwa li inta tina fis-sema bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u ta' ġej tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. U bl-ewwel miġja tiegħu fis-sura f'qajra ta' bniedem temm il-pjan li jint ħejjejt minn qabel u fetħilna triq tas-salvazzjoni ta' dejjem biex meta jiġi darb'oħra fis-sebħ tal-kobor tiegħu niksbu fl-aħħar bid-dier il-premju li issa qed nisru għalih u nistennewh bit-tama għax inti stess wettulna. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli mat-troni u mad-dominazzjonijiet mal-qtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda.
Għaddejs tassew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħajl ħobs ratt il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru il-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt bil-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljun, l-Isqof tagħna Anton u l-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddija tiegħek il-benefatturi mejtin ta' dan is-santwarju. Nirrikmandaw ir-Ruħ Għażiża ta' Eukaristiko Tewma, Michael Refalo, Jean u Yvonne Kawki, Joseph De Gabriele u l-mejtin tal-familja De Gabriele. Amen. Li kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk f'ibnek u bħal ibnek jirxu xtawa l-ħajja. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk agħti lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' żewġa San Ġusepp, mal-Apostlu u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien ma' l-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li benta Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missirna li inti fis-smewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritien kif fis-sema ekda fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubitna bħalma naħfru lil min ħati għalina, iddaħħalniex fi tiġrib, isteħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom isliem tiegħi. Tħarix lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Għatu il-paċi lil xulxejn. Dan hu l-ħaruf Talla, dan hu Ġesu li jerfa' fuq il-ħtija tagħna. Ħenjin aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf mulej ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqf tiegħi. Issa jgħid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Taqarbina tax-xewqa. O Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab fis-sagrament tal-Ewkaristija. O Ġesu, jiena nħobbok u għax inħobbok nagħli għax offendejtek. Nixtieq nirċevik fis-sider tiegħi. Ma nistax nirċevik sagramentalment, nirċevik spiritwalment. Ġesu, ejja għandi. Rrid inħobbok issa. Rrid inħobbok dejjem iżjed. La tħallina qatt nidbiet minnek. Grazzi Sinjur Alla u aħfir li Sinjur Alla. Glorja lil Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu kif kien bil-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen.
nitolbu. Għamel mulej li l-misteri li għal-jom inġbarna ikunu ta' ġitalina. Għallimna bihom inħobbu l-ħwejjex tas-sema u li fil-mixja tagħna fost dak kollu li jgħaddi minn din id-dinja stess nintrabtu ma' dak li jibqal dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Nodu ftit bil-qiegħda jogħġobkom. Permettu li ngħid kelma ta' ringrazzjament, ma fl-aħħar tal-qudiesa l-isqof se jidħol fil-kappella u flimkien, il-kol flimkien, se ngħidu dawk it-tlet Ave Marijiet. Messaġġ li ħareġ mill-Madonna wara li qalet ejja. Nixtieq nirringrazzja lil Monsinjur Isqof Anton Tewma tal-imħabba kbira li għandu lejn dan is-santwarju u anke tal-viżjoni l-qudiem biex jagħmel minn dal-post profetiku għal żminijietna. Grazzi wkoll li bagħat jenni hawnhekk lil Monsinjur Carmelo Gauci u saċerdoti oħrajn. Ngħid grazzi l dawk ir-reliġjużi u s-saċerdoti li ġew jikkonċelebraw. Qegħdin hawnhekk għax dawn jagħtu servizz. Is-santwarju mingħajrhom ma jkunx jista' jaqdi il-Ministeru tal-Kelma min jippresedi l-Ewkaristija. Iktar u iktar dawk li jisemgħu jakkumpanjaw u jiċċelebraw il-misteru il-sagrament tar-rikonċiljazzjoni. U għalhekk grazzi l-qalb. Grazzi wkoll il-saċerdoti u reliġjużi oħrajn li ma setgħux ikunu magħna l-lejla. Grazzi ħafna lir-retturi. Aħna ħolqa f'katina u da s-santwarju hekk jitlob ħalli l-affarijiet jimxu l-qudiem. Ngħid grazzi l-Fader Gerard Boħaġar, lil Dum Michiel Gallia u lil Monsinjur Beneditt Camilleri. Grazzi wkoll lill-Madre Ġenerali tal-Ursolini u l-komunità li qed titwaqqaf hawnhekk minn Madre Medlin, Sister Josette, Sister Letizia u Sister Francesca. Il-preżenza tagħhom żgur la darba mixtieqa u mnebħa mill-isqof fil-qalb tal-isqof tista' tkun preżenza li tagħmel differenza. Grazzi wkoll il-Fader Elix Refalo li kien ta' għajnuna. Nirringrazzja wkoll lir-reliġjużi kollha għaw diversi rappreżentanti ta' djar tar-reliġjużi femminili f'Għawdex, persuni konsagrati. Grazzi wkoll l-amministrazzjoni tas-santwarju, ħaddiema, volontira li mhumiex ftejt dawk li jieħdu ħsieb l-altar, il-kura tal-kappella, jiftħu jagħlqu s-santwarju, it-tindif tas-santwarju, il-fjuri, dak li għandu x'jaqsam mal-liturġija u l-lejla wkoll grazzi lil dawk li animaw il-liturġija bil-kant. Nixtieq ngħid grazzi lill benefatturi tagħna, tant nies li jitolbu għalina. Ekku l-aħħar u mhux l-inqas nirringrazzja l-familja tiegħi, il-missieri u lill-ommi, barra lill-familja kollha u l-ħija Dun Anton, missieri u ommi minn żgħar aħna ġabuna hawnhekk. U għandi xort illum ikolli lill-ommi li l-pritka hija ħajjitha, il-ħajja tagħha, partikolarment fl-imħabba li għandha lejn is-santwarju u lejn il-Madonna u l-vokazzjoni tagħna u l-imħabba tagħna lejn il-Knisja għaddewulna huma. Permettuli pubblikament ngħidilha grazzi ma ta' kull ma tagħmel magħna. Grazzi. Fl-aħħar u mhux l-inqas, grazzi tal-kuraġġ tat-talb tagħkom għalina, il-missjoni hija dik li hi, però mhix faċli. Mhix faċli. Jiena nħoss ċerta responsabilità, imma
Żgur li l-mulej se jagħtina dak li għandna bżonn biex inkunu nistgħu nwettqu din is-sejħa li qed jagħmilli permezz tal-isqof. Ejjew nsejħu il-Madonna ta' Pinu bil-qalb ngħidula Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Nqumu bil-wieqfa. Nitolbu flimkien, slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-timmin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-timmin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-timmin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. O Marija li tħalt fid-dinja mingħajr teba, il-mulej magħkom, iberikkom, iħariskom Alla li jista' kollox. Stairs. Inkanta.